Fil-jiem li ġejjin il-kap tal-aħbarijiet tal-medja tal-Partit Laburista Owen Gallia mistenni ħalli One News u jerġa' jmur fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon tal-Istat TVM bħala web manager biex jikkontrolla u jmexxi l-kontenut kollu fuq il-website ta' TVM. Il-pjan ta' tmexxija tal-PBS u ta' Kastilja u li fi żmien sena oħra Owen Gallia jieħu post Reno Buġejja bħala kap tal-aħbarijiet tal-PBS. Reno Buġejja li kien innegozja pakket finanzjarju ta' madwar 70,000 euro fis-sena kellu jirtira mill-PBS f'dawn il-jiem iżda jidher li ntalab minn Kastilja biex jibqa' sena oħra sakemm ikun aċċertat li tinstab persuna oħra tal-qalba li tkompli tikkontrolla l-aħbarijiet kollha li jxandru fuq TVM, tvm.com.mt, Radio Malta u Magic Malta. Ġurnalisti mill-medja Laburista qalu li jinsabu sodisfatti ħafna li Owen Gallia se jħalli One News minħabba li l-istil ta' tmexxija tiegħu gerrex u urta ħafna ħaddiema. Fl-aħħar xarejn madwar 5 ġurnalisti mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Medja Laburista riżenjaw. Ftit ta' xurilu Owen Gallia inħatar ukoll fil-bord tad-diżinji tal-Bolol ma' Norma Saliba, Clint Bajjada u Clifford Gallia.